Tadayam, Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exsudes filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in lacrima nuvale. Fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritint kif fis-samek dan fl-art. Rinna d-dobietna, ħana ma naħru l-irminuħa di għalina, laddaħanix fit-tiġri, izdajdi xaħna d-dobietna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej mija, imbirka jinti fost il-nisa, imbirak il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għandisa Marija, umħalla, itlu għalina b-tibi. Gloria l'il-Messir, l'il-Libeno, l'il-Spiritu Santo. Kif kim il-Medusa, tadejem, amen. Għaddi xernement fil-Knisja mill-Isfijiet tagħna Paolo u Mario. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlobnina l-Medibi, issa fis-sija Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija, Umalla, Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija, Allora, wieħed tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ tadejjem. Jistrieħu fis-sliem. Għatihom u mulej il-mistrieħ tadejjem. Jistrieħu fis-sliem. Għatihom u mulej il-mistrieħ tadejjem. Jistrieħu fis-sliem. Sultana tal-Paċi. Sultana tal-Familja. Sultana tal-Rosarju Mqaddes.
Thank you.